5 مليوني 276 ألف L-għada tal-miliet f'edizzjoni oħra tal-istrina inġabret is-somma sabiħa ta' aktar minn 5 miljuni u 200 elf euro. Din is-somma li inġabret fit-12 sija maratona li xandret ukoll b'mod dirett fuq l-istazzjon 1 qabżet dik li inġabret is-sena l-oħra b'aktar minn 200 elf euro. Fit-tmiem din l-edizzjoni tal-istrina il-President ta' Malta George Vella irringrazzja lil poplu Malti u Wawċi li għal darb'oħra kien ġeneruż biex jgħin lil dawk l-aktar fil-bżonn. Grazzi kbira fisem il-poplu Malti u Wawċi għal-kontribut biex oġġett bħal dan iseħħ. Mingħajr dan nies kollha, mingħajr din il-katina ta' nies flimkien, żgur li kieku ma naslux biex nagħmlu suċċess bħal dan. Eluf ta' Maltin ikkontribwixxew għal din is-somma sabiħa kemm permezz ta' telefonati li ma wafqux matul din il-maratona u l-attivitajiet li jsiru matul is-sena kollha fost oħrajn. Fost dawk li taw id-donazzjonijiet tagħhom kien hemm il-Partit Laburista. Fil-ftuħ ta' din il-maratona bris il-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund kien hemm preżenti l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-Prim Ministru Robert Abela, Martu Lidja u bintom Georgia May. Dell-edizzjoni tal-istrina kienet l-aħħar edizzjoni taħt il-presidenza ta' George Vella u Martu Mirjam. F'dawn l-aħħar 5 snin taħt il-presidenza ta' George Vella inġabret is-somma ta' kważi 29 miljun euro, fej kull sena inġabret il-medja ta' madwar 5 miljuni u 800 elf euro.